Waqt il-programm Bondi Plus tal-ħamis fil-għaxija, Tonio Fenek ammetta l-ewwel darba li bħala parti mill-pjan ta' ristrutturar l-Air Malta bil-fors se jkollha tnaqqas ir-rotot li qed topera bħalissa. Mhux biss se jkollhom jonqsu r-rotot li qed tagħmel l-Air Malta l destinazzjonijiet partikolari, iżda se jonqsu wkoll slots li għandha l-Air Malta, jiġifieri ħinijiet partikolari meta l-ajruplani tal-Air Malta itiru lejn ċertu destinazzjonijiet. Il-Kummissjoni tippermetti li nagħtu l-ajruna irridu innaqsu numru ta' slots u rotot u ntuhom bħala kumpens. Tonio Fenek iżda ma rridx jgħid li ma huma r-rotot tal-Air Malta li se jonqsu għaliex qal li hemm raġunijiet kummerċjali. Liema rotot se jonqsu? L-ewwel nett hawn irrid ngħidha mal-ewwel. Jiena ma nistax ngħid dak kollu li nixtieq ngħid anki għaliex. Il-kellim ewlieni laburista għat-turiżmu Gavin Gurija min-naħa tiegħu saħaq li l-Air Malta diġà indikat li ma huma dawn ir-rotot. Li għaliex l-Air Malta fil-fatt il-Ministru qal isma' hemm ħafna affarijiet li huma blank. Però destinazzjonijiet Kommerċjalment sensittivi. Kommerċjalment sensittivi li huma blank huma jekk indikax withdrawals minn ċertu rotot jew jekk indikax tnaqqis fil-frekwenza minn ċerti rotot, però destinazzjonijiet huma msemmijin l-Air Malta indikax huma dawn id-destinazzjonijiet. 30 ilu Gavin Gurija f'konferenza tal-aħbarijiet kien żvela li huma r-rotot u l-slots tal-Air Malta li se jkollhom jitnaqsu. Gavin Gurija kien semma 9 destinazzjonijiet differenti fosthom Heathrow, Gatwick, Manchester, Frankfurt, Munich, Stuttgart, Amsterdam, Ginevra u Katania. Lista li sa issa l-Gvern u lanqas l-Air Malta ma ħarġu jiġħdu.